Id-Deputat Prim Ministru ta' pajjiżna irriżenja. Il-Prim Ministru ma aċċettax din irriżenja u Chris Fern baqa' jsabat saqajh u ħadd ma jaf se jiġri pajjiż li tħalla imdendel u għandna gvern fi kriżi. Hija din is-sitwazzjoni straordinarja illi għexna fl-aħħar sigħat wara illi għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna irriżenja d-Deputat Prim Ministru ta' Malta dan brabta mal-akkużi serjissimi li ħarġu mill-inkjesta Vitals. Kien Fern innifsu il ħabbar din id-deċiżjoni wara illi pubblika littra illi bagħat lill-Prim Ministru Robert Abela. Fl-ittra tiegħu Fern ikkonferma wkoll illi fil-grupp parlamentari tal-Partit Laburista kien diġà iddikjara illi lest jirriżenja jekk ikun akkużatu li il-grupp parlamentari wera fiduċja sħiħa fih. Aktar tard fi tweġiba lil Chris Fern, Robert Abela talbu jirrikunsidra id-deċiżjoni tiegħu illi ma jibqax Deputat Prim Ministru. Iżda Fern baqa' jisfida lil Abela u żamm mal-pożizzjoni tiegħu illi jirriżenja. U mingħajr indirizz uffiċjali lin-nazzjon wara illi l-gvern spiċċa jħabbat wiċċu ma' din il-kriżi kellhom ikunu il-ġurnalisti illi jistennuh quddiem it-taraġġ ta' Kastilja fejn minflok tkellem ta' Prim Ministru Robert Abela spiċċa waqqa' diskors b'mod partiġan u qal illi m'hawn l-ebda kriżi. Ħadħalli il-pajjiż 4 ġimgħat 5 ġimgħat il-poplu imdendel f'din il-kriżi kif se solvija? L-ewwel nett il-kriżi qed tgħid inti li hemm kriżi naħseb il-kriżi. Li m'hawnx kriżi? Il-kriżi fil-Partit Nazzjonalista iva hemm waħda. Di affarijiet statali, Prim Ministru, mhux partiġana. Hemm kriżi fil-Partit Nazzjonalista li l-poplu jażelu lil min imexxih u Mr. Fern għandi fiduċja sħiħa li minissa sa 8 ta' Ġunju se jkun qed jaħdem sfiq ukoll biex dik ir-rieda tal-poplu tkompli titwettaq ukoll fil-manifest elettorali fil-implementazzjoni tal-manifest elettorali. Madan kollu l-poplu qed jistenna lilek biex isolvi din Prim Ministru. X'ir insolvi? Kriżi li hawn. Kriżi fil-Partit Għandna deputat Prim Ministru li rreżenja għandna fil-Partit Nazzjonalista. Mistoqsi minn se jkun qiegħed jaħtar Deputat Prim Ministru Abela naqas milli jwieġeb minn flok sostna li jrid jibqa' affokat fuq l-elezzjoni. Intant Robert Abela għadu qed iżomm lill-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna dan meta qatt qabel f'pajjiżna ma kellna gvernatur illi qed jaffaċċja akkużi kriminali ta' din is-severità. Intant ebda Ministru ma jidher li jrid jerfa' responsabilità kollettiva għal daqstant lesti jħallu lil Chris Fern waħdu. Gvernatur tal-Bank Ċentrali se tkun qed tagħmillu pressjoni biex jirriżenja. Diġà tkellimt għadni kif konfermajt mal-kollega tiegħek tkellimt. Ma taħsibx li għandu jimxi bl-eżempju. Tkellimt dwar dan il-punt, numru ta' ġranet ilu li l-kull minn kien lejali lejn il-pajjiż, partikolarment fl-iktar momenti sensittivi u diffiċli. Għandu xerfa responsabilità. Edward Cicluna kien wieħed minn dak il-persuni bħalma kien Chris Fern, bħalma kienu segretarji permanenti u bħalma kienu persuni oħrajn illi kienu hemmhekk għall-pajjiż f'momenti sensittivi u diffiċli u dejjem ħadmu b'lejaltà. Lil dak il-persuni se nkun qed niddefendihom l-ekbar. Għandha tintrefa' responsabilità kollettiva Prim Ministru. Da kulħadd ivvota Prim Ministru fil-budgets biex jingħataw il-flus. Storikament, din kienet ukoll l-ewwel darba illi assistejna għal riżenja b'dan il-mod ta' Deputat Prim Ministru dan għaliex fil-passat għal raġunijiet ġusti kellna riżenji ta' politiċi bħal Censu Tabone u Guido De Marco illi spiċċaw mill-kariga tagħhom biex saru presidenti.